L-għodwa tajba, illum il-ħamis, 21 ta' Mejju, jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna għal dan it-tluħ li ħajkun tluħ pjuttost sostanzjali, prinċiparjament tal-Kinder 1 Subien. Qed ngħid prinċiparjament għax qabel ħajkonna Polza oħra wkoll issa mbagħad nispjegalkom aktar tard. Qabel nintroduċi minn għandna magħna llum hawnhekk fl-istudju kif nagħmlu dejjem tajjeb li nibdew b'riflessjoni u talba. F'isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Fakruni illi nhar il-Ħadd illi ġej fil-fatt se nkunu qegħdin niċċelebraw jum il-Pentekoste. Ta' tfal illi konna ndorri naraw iġbija fejn naraw l-ilsna tan-nar jew ħamiema b'xi nar. Iktar ma tikber iktar tifhem kemm dak in-nar hemm qiegħed ma taraħx imma għandek bżonnu ħin kollu jaqbad bil-qawwa ġewwa fik. Għalhekk ejja nitolbu li aħna nintebħu l-Ispirtu hemm qiegħed, li aħna nintebħu li hemm dal-Ispirtu Talla fina u bekk nitabbew bir-responsabbiltà imma wkoll bil-kuraġġ illi nagħmlu dak li hu mistenni minna ma noqogħdux lura anke meta sitwazzjonijiet forsi mhux dejjem ikunu l-aktar faċli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art ħofża kuljum magħtina llum għaffrina dubietna bħalma naffu minnu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu qaddisa Marija Omma Alla tlafajna mit-tinbin issa fis-sjaw tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu amen. Mela kif qed taraw miegħi fl-istudju hawn Annelies li bħal dejjem tkun qed tieħsib tamministra proċess sew quddiem kif ukoll wara il-kwinti ma' ġenba qed taraw Dr. Robert Aquilina li qed jiċċertifika l-proċess u l-modalitajiet kollha kif aħna qegħdin nħadmuh dejjem kif qed taraw qed nipperfezzjonaw biex inkunu ċerti li trasparenza hija wkoll abbinata ma' robustezza tal-proċess min-naħa tagħna. Qed taraw ukoll il-fl-iskejjel naħseb li għadkom iwa qed tarawha daqsxejn trasparenti minn hemmhekk qiegħda tarawha illi ħadd qed tieħsib kemm tafas il-buttuna issa saret u tirranġa xejn il-blalin u mbagħad nispjegawlkom ftit. Min wara l-kwinti hawn kollegi oħrajn ukoll li mbagħad nirringrazzjaw iktar tard fl-aħħar tas-sessjoni wkoll. Għalissa ħanieqaf hawnhekk ngħaddi l-kelma l-Annelies li min-naħa tagħha ħatibda tispjega bl-ewwel polza żgħira illi għandna. U mbagħad inkomplu bli jmiss wara. Fidejk. Grazzi Dr. Mifsud, mela kemm intikom daqsxejn informazzjoni żgħira rigward l-urna ġdida li għandna. Ma nafx jekk rajtux il-listi li ppubblikajna fuq is-sit tal-sezzjoni fl-iskejjel tal-Knisja fejn hemmhekk rajtu fuq il-listi li hemm token number. Kull applikant se jkollu numru assenjat mat-tifel tiegħu. In-numru tat-token huwa dak in-numru se jittella mill-urna. Dan in-numru li jittella huwa abbinat mal-isem, il-kunjom u n-numru tal-applikazzjoni. Ġifieri jekk forsi ma rajtux din l-informazzjoni kif qed taraw fuq l-screens tistgħu tarawha wkoll fuq is-sezzjoni fl-iskejjel tal-Knisja www.knisja.mt. Mela issa ħanibdew polza żgħira li hija il-polza ta' St. Francis Santa Lucia fejn din il-polza hija ħassir għal tal-kriterju tal-aħwa li għandhom tiġaħuthom li jattendu ġo skola tal-Knisja ta' St. Francisco Spiqua. Fir-regolamenti konna ppubblikajna li għandna 22 post disponibbli mainstream. Konna qlibna kif kont ippubblikajt fiċ-ċirkulari wkoll f'Jannar konna qlibna post mis-support tal-mainstream għalhekk ġejna total ta' 23 post. Kenna 3 postijiet li ġew maħudin minn tal-impjegati li huma mainstream u kellna 9 postijiet li huma bil-kriterju tal-aħwa li kienu bniet u dak jiġu total ta' 9 applikanti. Meta mit-23 post għal tnaqqsu d-9 jibqa' 14 post għal St. Francis Santa Lucia. Għalhekk illum ħanamlu din il-polza żgħira bejnietkom biex min ħajjiġi l-ewwel 14 post se jieħu postu St. Francis Santa Lucia. Min ħajjiġi bej il-rank 15 u l-20 għandu wkoll
post miżmum għalih ġewwa St. Francis, il-lokalità hija San Juan, fejn hemmhekk wara li nlestu il-trasmissjoni kollha, ġifieri wara nlestu t-tieni Polza, inċemplulkom l-uffiċċju tagħna fejn hemmhekk imbagħad intkom tikkonfermawna jekk hux ħatażlu l-għażla tagħkom għal St. Francis San Juan. Mela hekk dik hija l-ispjegazzjoni minn tiegħi. Kemm ħanżid daqsxejn dettalji oħra ma' dak li għadak ispjegatilkom tajjeb ħafna Annelies ukoll, kif qed taraw forsi hija l-ewwel darba għalikom imma llum għalina hija t-tielet darba li qegħdin nużaw din l-urna ġdida li għadna kif ġibna anke minn barra minn Malta. Propju għalhekk kien l-introduzzjoni tat-token number. Aħna il-pjan tagħna li tiġi introdotta din il-magna kien ilu minn qabel ma beda dan il-proċess ma damet ma waslet Malta. Għalhekk bdejna minkejja li konna għadna blurna l-antika bdejna mill-ewwel bis-sistema tat-tokens ħalli nantiċipaw il-mument li kien ikonna bżonna hekk kif issa żanżanna din l-urna. Għaliex tgħiduli intom għax il-blalen li qegħdin nużaw huma dejjem l-istess blalen li qed nużaw minn sessjoni għall-oħra għandna 1000 ballun illi fuqhom għandhom innumerat minn wieħed san-numru 1000, għalhekk aħna nkurdu nabbinaw dak in-numru wieħed ma' kull tifel illi jkun qiegħed jew tifla skont il-polza li tkun applikat għal dik il-polza. Bekk qed taraw l-abbinazzjoni tat-token number mal-application number u l-isem tat-tifel. Anka hija miżura ambjentali għax bis-saħħatek naqqasna anke mir-rimi ta' karti li konna nagħmlu qabel apparti l-lob li toqgħod trembel u lakstu ħafna anke sakemm mhux professjonali. Is-sistema hija ħafna iktar professjonali, perfetta mhix però. U fuq dak irid nitkellem minnaħa tiegħi u ħadd nispjegaw ħankunu ċari. Il-magna qed taħdem tajjeb, ma neskludix illi jista' jkun f'xi mument jinqala xi intop tekniku dan huwa oġġett mekkaniku u jekk jinqala xi ħaġa xi diffikultà teknika jista' jkun il dak il-ħin aħna nitolbu li xatt mill-kollegi jipprova jara li tistax tissewwa live. F'każ li ma tkunx tista' tissewwa live, jaf ikollna bżonn ninterrompu ftit, naraw jirnexxinniex u mbagħad inkomplu bit-trasmissjoni wara skont ma jkun irnexxielna nsolvu. Tajjeb illi niċċaraw illi s-sessjoni tibqa' dejjem valida. L-ebda sessjoni ma tkun qed tiġi annullata. U l-blalen illi jkunu ħarġu, fl-ordni li jkunu ħarġu, se jkunu qed jiddeterminaw l-ordni illi ħajibqa' jkun validu. Dan qed ngħidu wkoll imħabba xi kultant aħna umani nippruvaw noqogħdu attenti għal dak li qed naraw u għal dak li qegħdin ninputjaw. Issa kif taraw aħna għaddejjin fil-proċess hemm ħafna checks and balances illi nagħmlu biex inkunu ċerti illi kollox qed jikkombaċa ma' xulxin, imma ma teskludix illi f'xi mument jien noħlom xi numru ħażin u ngħid xi ħaġa ħażina. Mhux dak li ngħid jiena jgħod imma dak illi jkun attwalment tela. Jew mhux dak li jkun inkiteb illi jgħod imma dak li attwalment ikun tela. Għalhekk fejn ikun hemm xi diskrepanza bejn dak li jkun intqal jew dak li jkun inkiteb, aħna dejjem ħanirreferu lura għal dak illi fil-verità jkollna qudiemna illi jkun tela hekk waqt l-urna u dak huwa li jgħod biex inkunu ċari għal kulħadd. Xi ħaġa oħra tajjeb li ngħiduha x'kien ikun hemm ħafna f'dil polza ta' ġanna ftit u ħadd innutaw meta l-blalen għandhom ħafna fej iduru ħajdumu jaqbżu min-naħa l-oħra jieħdu pjaċir igawdu l-ispazju li għandhom. Jibdew jinżlu, imma meta jonqsu ħafna, imbagħad l-aħħar tnejn jafindumu ftit nistennew sakemm waħda minnhom jiddeċiedi li tmur fl-apertura li għandha biex toħroġ. Ikollna neħdu paċenzja u nistennewha. Imma x'kien ikun fadal biss waħda, aħna nkunu taħħanna hemmhekk il-blalen daqs kemm għandna applikanti. Għalhekk jekk talgħu kollha u jkun fadal biss l-aħħar ballun, nafu li mballun ikun hemm u jkun jidher li ma' numru u illi fadal, f'każ li dan jibqa' ma jsibx triqtu lejn l-apertura jista' jkun illi jkollna bżonn inwaqfu l-magna u ntellgħu aħna manwalment. Mhux bil-fors dejjem isir hekk, iżda mbagħad meta tara li tkun tajta ftit minuti ċans biex jaqgħu ma taħax, mhux ħanagħmlu nofs tagħna hawnhekk nibqgħu nistennew il din taqa' tifhmu li rridu nużaw xejn loġika tagħna wkoll biex inħaffu il-proċess. Naħseb minn naħa tiegħi għalissa biżżejjed hekk issa mbagħad tibdew taraw il-proċess għaddej l-andament aħna ntellgħu bħal dejjem 12 u wara kull 12 nkunu qegħdin naqraw in-numru. Għalhekk issa fl-isjan ta' fasal l-ewwel darba in-numru 12 u nibdew indawru l-urna. Fidejk. Grazzi.
Tajjeb, wiswek kif qed taraw talaw l-ewwel 12 il-ballun bħalissa Annalise tkun għaddiet in-noti tagħha li tkun ħadet skont kif telaw in-numri wara xulxin, token numbers wara xulxin. Il-notar qabbilhom ma' tiegħu jiċċertifika illi qegħdin jaqblu bejniethom, issa taraw dak li ġie ċertifikat u ħataraw ukoll il-grafika tagħna kif telet u naqrihomkom wara xulxin. Numru 19, 19, 18, 18, 12, 12, 17, 17, 9, 9, 8, 8, 6, 6, 4, 4, 1, 1, 15, 15, 14, 14, 7, 7. Qabilna tajjeb ħafna nistgħu nneħħuhom grazzi u ħankomplu l-proċess jekk din id-darba ma tantx għandna ħna kemm għandna x'intellaw issa. Ġifieri da ħajkun l-aħħar round li ħankun indawru d-darba xek. Ekku, tija 12 short. Bħal dejjem, il-boċċa ta' qabel tal-aħħar dejjem taqlana daqsxejn qalbna sakemm jirnexxiel, anzi llum l-aħħar waħda malajr bdiet u sabet triqta il-barra. Imma jkun neħdu paċenza sakemm ikun għadhom tnejn, sakemm ma nistordu nibqgħu insegwuhom ftit għaddejjin joqomsu. Tajjeb wisq mela. Irrid naqra minn numru minn rank number 13, right? Yes, mela. In-numru 16 mela kemm nispjega ta' peress li kull darba l-grafika it-tella 12 bħal darba inqabdu uħud milli taġa semmejna qabel. San numru 12 konna ġa qrajnihom f'ta' qabel din. Allura issa jmiss fil-fatt l-attellajna taġa 12 imiss minn number 13 il-qudiem. U ħankun qed naqra dawk fil-fatt għax l-oħrajn taġa qrajnihom ma kellhom taġa rank tagħhom. Mela n-numru 16, 16, in-numru 2, 2, 10, 10, 5,
5, 20, 20, 13, 13, 11, 11, 3, 3. U bekk fil-fatt korretti kollox sew, tajjeb dawk nistgħu nisbarazzawhom, hekk għalaqna din il-polza iż-żgħira li kellna tal-aħwa ta' St. Francis. Ħanaddi lura l-kelma lil Annelies biex tispjegalkom issa polza pjuttost popolata illi għandna illi minna sfortunatament ftit ħajkunu qegħdin jieħdu posthom imma polza ta' parteċipazzjoni u ta' għażla f'waħda din. Naddi l-kelma f'dik. Grazzi, Dr. Mifsud. Mela kien intellaw daqsxejn il-grafika, ħalli tkunu tistgħu wkoll. Nistgħu nibdew fil-frattent. Iwa sewwa, irdu nixħtu il-boċċi mela. Sakemm qiegħda tispjega. Jew ma nafx jekk jinstemax naħseb aħjar. Nagħmluhom waħda wara l-oħra mela. L-ewwel tagħmel l-ispjega Annelies u mbagħad wara x'inkella bl-istorbju tal-boċċi ma jinstemax l-ispjega ta'. U mbagħad nagħmluha flimkien. Tajjeb. Grazzi. Mela, kemm ntikom daqsxejn informazzjoni żgħira x'tibdi li jkun sar minn Jannar meta nippubblikaw iċ-ċirkolari għal issa li wasalna għal Polza. Mela kellna applikanta mitfal mid-djar tal-Knisja, 5 applikanti minn tal-impjegati li waqqgħu it-tielet kriterju ġifieri mhux ħajħdu sehem fil-Polza tal-lum. 2 applikazzjonijiet tal-impjegati li urew ix-xewqa li jieħdu sehem fil-Polza tal-lum. Għanna applikazzjoni tal-impjegati bil-kriterju 1H, 1B fejn dak huwa l-kriterju li r-regolament jgħid li jistgħu japplikaw fid-dati meta jiftu l-applikazzjonijiet tat-tielet kriterju. 30 l-applikazzjoni bil-kriterju tal-aħwa li waqqgħu it-tielet kriterju u għandna 25 applikazzjoni tal-aħwa li se jipparteċipaw fil-Polza tal-lum. Għandna 2 applikazzjonijiet, applikazzjoni bil-kriterju 1H, 1C, l-istess huwa fir-regolament fejn jgħid li jistgħu japplikaw ma tat-tielet kriterju u tuhom ċans li japplikaw fid-dati meta jiftu tat-tielet kriterju, fejn applikazzjoni wafqet l-applikazzjoni hemmhekk, però għandna applikazzjoni oħra li tixtieq timxi tuħu sehem ukoll fil-Polza tal-lum li nagħmlu dal-waqt. Għalhekk total ta' okkupati għandna 7 postijiet li huma riservati bil-kriterju tal-aħwa bit-3.1 għalhekk total ta' okkupati u riservati għandna 73 post. Fir-regolamenti konna ippubblikajna 91 post, konna libna 4 postijiet minn tal-bniet għas-Subien għalhekk daw ġew total ta' 95 post. Meta tnaqqas 73 post li huma total ta' okkupati u riservati jibqa' l-bilanċ ta' 22 post. Għalhekk illum min se jiġi bejn il-rank 1 u 22 se jkun qed jimxi għar-reġistrazzjoni tal-iskola fejn intkom il-ġenituri tkunu ħatażlu l-għażla fil-5 ta' Ġunju fid-9 ta' filgħodu. Dak huma tuntikom iktar informazzjoni once naslu lejn l-aħħar tat-trasmissjoni. Proset Annelies, grazzi ta' dik l-ispjega kollha. Tajjeb nafżakom ukoll illi minħabba impenji illi jien għandi flimkien ma' Father Mark li intkom tafu wkoll huwa delegat tagħna Edukazzjoni Kattolika, f'mument ħajkolli nitwarrab minn din is-sessjoni u minn floki qiegħed diġà fl-istudju fil-fatt bħalissa se jkun qiegħed ikompli s-sessjoni s-Sur Johan Tabone li huwa l-kap tal-iskola St. Michael tal-Mużew biex niftehmu dik li qiegħda Cannon Road ta' Venera. Konvinti li ħafna minnkom familjari magħha u nirringrazzjaw illi minn naħa tiegħu oġbu jiġi hawnhekk ħalli jassistina f'dan il-proċess. F'mument ħatarawna sempliċement kemm impartu lil xulxin u peress li hija sessjoni twila ħafna qed nitkellmu ħajkun qed jittellaw 600 prattikament ballun. Nantiċipa li jista' jkun hemm bżonn ta' daqsxejn pawsa żgħira ta' dak li jkun jista' jiċċaqlaq ftit għax inkella kulħadd jiġġamja u jkollu bżonnijiet tiegħu wkoll, jiġifieri tifhmu li konna bżonn ta' break żgħir. Nifhem l-ansjetà tagħkom, nifhem li hawn ħafna minnkom li għandhom ċertu xewqat bħalma ngħid dejjem ejja nżommu kollox relattiv, napprezzaw ħafna l-fiduċja li toffru fl-iskejjel tagħna, iżda m'hemmx għalfejn wieħed ineffaħ aktar minn neċessarju ta' ħajkun hawn ftit li ħajkollhom il-possibilità llum jekk alla jrid ikun hemm possibiltajiet oħra fil-futur. Għalhekk ħanitlob ftit l-aħjar nassistija, mela ħajkolli daqsxejn ħalli nassisti ftit il-Filisjen biex nibdew nixħtu dawn is-600 boċċa ħnibdew propju naħseb daw l-istess li fajna aħna ta' ħriġna. Alright. Issa, nerġgħu nkomplu nixħtu borza kif tistgħu tassumu teġa rajna li
ħankunu qegħdin nixħtu n-numri kollha bl-eżatt li għandna bżonn għal din il-polza. Min kemminna li zanzan jadi l-ewwel darba li ħadin tara daqshekk, l-urna ġifieri 9 sa 1000. Nisperaw li ma jkollniex bżonn nimlewha sa 1000 imma. 9 sa 1000, illum l-iktar darba s'issa. Permetti li sekonda ħarres u ftit għax inkella. All right. L-esti? Għattiressaqom jena, tajjeb ukoll. Sibt li fadlinna. U leħa laqqas nofsa mamlejna. Tajjeb ħafna, prosit. Mela kif qed taraw? Hekk għandna il-599 boċċa, kważi 600 nieqes waħda ġifieri. Prosit u skużi? Li magħluqa sewwa l-bieba. Magħluq kollox sew? All right, kollox sew. Naħseb nistgħu nibdew, yes? Intuha l-ewwel 12 jekk jogħġobkom. Token, għad jisiru l-verifiki minnaħa għan li jisu tan-notar u kif għamilna anka fi sessjoni l-qasira issa kif appena jkunu lesti ċertifikaw intellaw id-dokument tar-rekordi ċertifikati, intellaw il-grafika u narjom korrox fi sessjoni intom qed tarawhom qudiemkom teġa kif tellaw it-token numbers wara xulxin. Ekku nistgħu intellaw il-grafika proset 465, 465, 135, 135, 307, 307, 416, 416, 246, 246, 58, 58, 244, 244, 394, 394, 158, 158, 341, 341, 554, 554, 146, 146 korretti qed jgħiduli proset nistgħu nneħħu il-blalen li għandna u nerġgħu nagħtu dawra oħra għad 12 li jmiss. Grazzi. Talaw it-12 il-token il-limis
illi fosthom fil-fatt teġa għalaqna dawk it-22 li kienet semmit fil-bidu Annelies għalhekk nifhem li teġa hemm minnu kuntent u hemm minnu disappuntat fostna. Dejjem jibqa' xi waiting list u hekk, però nifhem li minn issa l-hemm jibda jkun hemm ukoll it-tamiet li jibdew jonqsu xi ftit. Ejja, nagħmlu kuraġġ, Kalla jrid ta' nżommu kollox fil-perspettiva tiegħu grazzi tal-Alla f'Malta. Is-setturi kollha jippruvaw jagħtu l-aħjar servizz possibbli. Aħna grati tal-fiduċja dejjem ittuna. Tajjeb wisq, mela grafika jekk jogħġobna. Grazzi. 334, 334, 163, 163, 352, 352, 104, 104, 287, 287, 571, 571, 19, 19, 572, 572, 358, 358, 367, 367, 599, 599, 211, 211. Korretti nistgħu nneħħu il-blalen u nerġgħu nagħtu it-tidwira illi jmiss. Wis, reġanna settieħor ta' 12. Hekk ħanibqgħu sejrin sakemm jittellaw il-blalen kollha illi kellna mixħuta fl-urna llum għal b'rispett tal-applikanti kollha b'trasparenza sieħa lejn kulħadd. Wis inta l-grafika. Grazzi. 412, 412, 205, 205, 361, 361, 472, 472, 541, 541, 111, 111, 399, 399, 338, 338, 311, 311, 448, 448, 506, 506, 256, 256, korretti, tajjeb ħafna. Ieħor fil-sient tkun qiegħda tirranġa ftit ħalli jkun aktar faċli anke għalina u għalikom biex jinqraw in-numri f'każ li jkunu ġew ftit imdawrin strambi. Kollha nindunaw x'numri kienu bil-fatta, grazzi ħafna. Setat tant għaddejjin il-verifiki u dalwaqt naqrahomkom wara xulxin.
549 549 139 139 294 294 46 46 249 249 188 188 132 132 234 234 117 117 64 64 403 403 594 594 korretti. Kif qed taraw ikun hawn ħafna jnejn kulħadd iħares biex inkunu ċerti li qegħdin niċċertifikaw kollox. Iva, grazzi. ħafna. Alright, jintarfu l-oħrajn ta' tajjeb. Grazzi. Rasom disferi vamma minna jew minn hemm jarraw. Tajjeb, wis. Design 90 nizlu ftit l-isfel Annelies, please, thank you. 511, 511, 194, 194, 168, 168, 577, 577, 286, 286, 515, 515, 507, 507, 51, 51, 468, 468, 94, 94, 328, 328 korretti, grazzi ħafna. Ftit bla ma trid Annelies dej jibdew mbagħad jelevaw ruħhom hekk naqa' tax kif jiġrilek. Yes. ħafna minnhom leġibilta. Thank you. Bizzejitek. Tajjeb jidher li binna bej ir-rekords ta' Annelies tan-notar għalhekk issa kemm inqabblu dawk ir-rekord ċertifikati mal-grafika. 15, 15, 564, 564, 17, 17, 21, 21, 331, 331, 74, 74, 526, 526, 427, 427, 138, 138, 299, 299, 551, 551, 315, 315 korretti tajjeb ħafna nistgħu nneħħu l-blalen. Grazzi ħafna wkoll Felicien.
this winter in my home country Syria and in Ukraine and Afghanistan, families are struggling. After decades of war, instability and violence, many people do not have shelter. Homes have been destroyed or damaged, making it difficult to keep warm in the winter. Families need heaters and fuel to kun heat jistgħu their jittieħdu homes. ir-records. Jiena minn ħatija sur tabbani kont qedlu għandna xi 500 llum, fil-fatt kif tafu għandna kważi 600 għalhekk minn ħatija biex inżomm kemmti għall-inqas viċin ħanagħti ċansi li nkun tarajna l-ewwel 100 u mbagħad ngħaddi l-kelma lis-sur Tabboni jkun jista' jkompli hu. Kważi l-aħħar 500 li ħajkun fadallu mbagħad. Sewa. Qed noqorbu ma ġifieri bekk dal-waqt nagħmlu change of guard. Wis, grafika jekk ġobna grazzi. 204, 204, 558, 558, 437, 437, 4, 4, 25, 25, 112, 112, 552, 552, 419, 419, 546, 546, 384, 384, 198, 198, 118, 118. Korretti qed jagħmlu sinjal grazzi. Nistgħu inneħħu dak il-lalen u nkomplu. Tajjeb ħafna. Namlu wara ħalli ver naqra inqas minn 500 hekk ħajkollok sur Tabboni. Ġifieri issa mbagħad waqt li tkun qed terġa' ddur lurna mhux wara din ħarġa nagħmilha mbagħad wara hija dik. Inqum jiena sakemm ikun qed iduru n-numri ta' nkun nista' nagħdilu il-mikrofonu sur Tabboni jaftaraw ftit moviment anke xaw Father Mark fl-istudio magħna jaftaraw ħaddejda xi qudiem il-kamera sakemm inkun nistgħu immorru l-impenn ieħor li għandna flimkien fil-fatt. Tajjeb ħafna. 165, 165, 257, 257, 187, 187, 49, 49, 556, 556, 514, 514, 100, 201, 201, 254, 254, 52, 52, 208, 208, 202, 202, 479, 479, korretti, nistgħu nbidluhom u ħatarawni għal l-aħħar mument u mbagħad wara din inkun qegħdin impartu. ħafna, kanna set ieħor ta' 12.
Dak iva forsi daqsxejn, grazzi. Tajjeb, thank you Felician, thank you. Tajjeb, ħafna grafika. 375, 375, 575, 575, 314, 314, 48, 48, 426, 426, 573, 573, 393, 393, 126, 126, 226, 226, 589, 589, 590, 590, 120, 120 korretti jena minna ħatijaj ħanselmilkom għawek ħanqot nħallikom fidej tajba parti l-istur ta' Bona kif qed taraw it-tim kollu ku qed jassistieta. Grazzi ħafna minna ħatijaj minnaw ndawru l-urna u jena ħanqot nħalli l-istudio. Grazzi. Tajjeb, għadhom kif telaw 12 il-token ieħor. Insellmilkom l-ewwel net, Johan ta' Bona, Surmas tal-Iskola St. Michael. Kemm nikkonfermaw li kollox qiegħed jaqbel. Tajjeb, mela 55, 55, 505, 218, 108, 522, 275, 343, 581, 503, 34, 548, 578. Grazzi ħafna, għaddu għal set ieħor. Wek jitilaw 12 oħra. L-grafika u dawn huma n-numri li jmiss 378 185 499 583 318
284 8888 476 16 276 574. Wieħed jista' jara waqt it-tluħ ta' dawn it-tokens, analiża tkun mill-ewwel qed tieħu l-ewwel numri, imbagħad in-notar ukoll jiġu konfermati, jiġu mqabbla flimkien ukoll u allura mbagħad tkun tista' tidher il-konferma mal-grafika. Dan huwa n-numri li jmiss 444 143 36 595 351 486 199 37 485 304 152 56. Fl-istjen tipprepara wkoll issa. Jitla issa dan is-sett ukoll ta' 12 token oħra. Nikkonfermaw flimkien 241 43 411 481 537 340 329 382 374 302 353 345.
U hekk telaw 12 oħra. Kif qed jista' jinnot issa diġà wasalna viċin il-170 rank 168. Fil-sien niddawwar ftit in-numri ħalli nkunu nistgħu hekk nikkonfermaw dawn il-numri li telgħu. Kultant meta jibda jgħaddi ftit tal-ħin u n-numri mhux bil-forsi jkunu daqshekk ċari imma tajjeb hekk jidher li qabilna wkoll. U dawn huma 12 numru li jmiss 102 529 325 269 281 321 136 409 131 160 186 141. Grazie ħafna. Jitilgħu 12 token oħra, n-numri jidhru ċari ħafna. Five, 6, 3, 2, 8, 9, 4, 2, 9, 3, 9, 8, 1, 6, 1, 2, 9, 2, 5, 9, 1, 4, 8, 9, 2, 8, 4, 5, 2, 1, 4, 7, 5, 9, 2. U hekk telgħu 12 oħra kif qed jista' jimmaġina meta għandek numru kbir bħal dan ta' applikazzjonijiet allura
il-Polza tuħu xi ftit ħin mhux ħażin. Ma jimpurtax wasalna viċin il-200. Notari konfermaw wkoll dawn it-12 il-numru issa kun nistgħu nikkonfermaw mal-grafika. 166 129 200 153 189 175 71 127 107 333 191 145. Grazie ħafna. Jitilgħu 12 oħra. Jiġu konfermati u dawn huma 12 il-numri għadhom kif telgħu. 405 278 371 355 65 508 553 137 239 24 295 596. Grazie ħafna l-analiża wkoll fl-iskejjel, Dr. Aquilina. Jitilgħu 12 token ieħor. Two 7-0 4-1 8-6 2-2-8 5-3-4 1-9-5 2-3-6 3-1-9 4-5-3 5-8-5 9-9 2-4-0.
jitilgħu 12 oħra. Kif qed jista' jimmaġina dan il-proċess tal-Polza huwa proċess ħafna iktar elaborat minn hekk, jiġifieri l-kollegi tagħna min-naħa tas-segretarjat ikunu ilhom ġimgħat u xhur prattikament jaħdmu biex illum inkunu nistgħu niġu qudiemkom u ntellaw dawn il-ballots. Għandna 12 oħra li ġew konfermati 569 502 13 210 238 122 219 544 57 245 417 280. Ġu konfermati dawn it-12 token. Two nine seven 543 512 105 525 260 372 370 247 215 39630. Kif jista' jaraw kolek permezz ta' din il-magna ġdida li segretarjat investa fiha. Proċess huwa ħafna iktar mexxej, ħafna iktar straightforward, u dan ikompla jgħinna anke biex inkunu iktar effiċjenti fix-xogħol tagħna u anki fil-ħin li wieħed jinvesti kif jista' jimmaġina f'dawn it-tluq ta' dawn il-ballots. Tnax il-numru ieħor nikkonfermawhom 14335 184 113 598 227 492 359 224 497 171 283.
Għatjek l-axħar ftit numri biex kunu iktar ċari. Grazzi ħafna l-fl-iskejjel ukoll. Four 3-6-3-4-7-2-9-6-1-0 4-9-1-5-0-0-1-0-1 5-3-6-2-3-0-3-8-6-3-2-6-3-8-0. Trawtna xil-numru ieħor. Ġu konfermati mal-grafika issa. 2-7-4-8-8-4-1-3-5-8-8-4-2-4-0-8-4-0-7-2-0-3. Bil-mod hekk issa nibdew noqorbu wkoll lejn in-nofs ta' din il-polza. Three 5-2-3-2-8-7-4-2-8-7-9-7-3-1-8-3-7-7-3-2-4-3-6-6.
Issa li wasalnek pratikament lejn nofs din il-Polza. Wara li nikkonfermaw dan il-numru ħanerġa' nitlob ftit lill-Analiża tikkonferma li jew tgħidilna daqsxejn li kienu l-applikazzjonijiet ta' din il-Polza u għal xiex ukoll qiegħda issir. Ħa nikkonfermaw l-ewwel in-numri. Numri huma daw 100 11 213 495 258 40 252 388 197 306 8494. Nitlobek l-Analiża terġa' tfakkarna ftit numru ta' applikanti li kien hemm. Mela, numru ta' applikanti kellna 599 applikazzjoni fejn 22 minnhom se jimxu għal reġistrazzjoni tal-iskola li dik se ssir fil-5 ta' Ġunju. Mill-uffiċċju tagħna min-naħa tal-admissions nibatulkom email ftit ġranet qabel ma ssir ir-reġistrazzjoni fejn se jkun hemm id-dettalji tagħkom il-ġenituri, mobile numbers, emails, l-indirizz tad-dar fejn tikkonfermawna li jekk hemmx kollox tajjeb jew jekk hemm xi aġġustamenti min-naħa tagħna xi jridu nirranġaw. Importanti li dakinhar meta għar-reġistrazzjoni li xi ħadd mill-ġenituri tkunu available biex meta nċemplulkom tkunu tistgħu tagħtu l-għażla tagħkom li wkoll irrid insemmi wkoll li fuq l-email li se nibatulkom se jkun hemm il-listi ta' skejjel ta' disponibilità minn fejn intkom tkunu tistgħu tagħżlu. Tajjeb wisq, komplu ftit ieħor, grazzi fl-isjen. Nfakkar li jekk kif fakkar anka Dr. Mifsud fil-bidu ta' din it-trasmissjoni ħanejdu hekk. Aħna dejjem nimxu man-numri li jkunu telgħu fl-urna ħdejna. Dak li nkun qed jgħidin għax jista' jkun li nkun qed nieħu xi żbalji wkoll, jiġifieri. Imma aħna nimxu dejjem mal dak li jkun qed jitla' fl-urna. Infatti, Analiża u Dr. Aquilina jkunu qed jikkonfermaw dan il-ħin kollu. Four 3-0 4-9-3 2-1-7 3-6-0 3-4-2 1-9-2 4-3-3 3-5-6 4-8-7 3-2-2 1-6-4 7-0.
jitilgħu 12 numru ieħor. Konfermaw mal-grafika 482 445 264 243 277 357 237 312 114 510 10672. Naddu hekk għal dawra oħra issa. Tajjeb wisq. Kemm jiġu konfermati jekk dawn in-numri. Mhux bid-dawl forsi hekk aħjar korrett. 550 442 566 438 89 123 379 214 45 282 318 268. U hekk jitilgħu 12 oħra. Nitolbhom tinnutaw ukoll il-linja taħt in-numri għax numri bħal huwa 66, 66, jew 99, jew 9, jew 6 jistgħu jgerfxuna xi ftit imma permezz ta' dik il-linja wieħed. Nikkonfermaw daw in-numri 668 446 547 44 298 584 473 7 350 406 418. Grazzi ħafna.
Għax il-numru li jmiss wieħed jista' jifhem ukoll li wara kull polza u wara kull numru allura hemm student differenti, hemm persuna differenti li din tkun tiġi reġistrata u allura l-ammont kbir ta' xogħol li wieħed jista' jimmaġina li jsir fil-proċess ta' dan kollu. Dawn huma n-numri li għadhom kif telgħu issa allura 457 95 39 339 60 169 527 6 348 579 531 61. Nax il-numru ieħor. Three 0 5 4 7 2 0 9 5 3 332 520 248 255 172 91 69 540. Fil-Isjen ukoll hekk ta' xogħol tagħha. X-xogħol tagħha ma jaqfafx hawnhekk, ġifieri l-biċċa xogħol kbir issa biex nerġgħu daw in-numri jerġgħu jiġu wara xulxin għal polots li jmiss. Imma nirringrazzjaw hekk tal-ħidma sabiħa li hawn bejn il-kollegi tagħna fis-segretarjat ukoll. Nikkonfermaw daw it-12 il-numru li għadhom kif telgħu issa, għax il-token 93 242 349 390 385 434 414 513 229 362 42261. Grazie ħafna.
Max il-numru ieħor hekk issa. Three, 8, 4, 2, 1, 5, 2, 7, 2, 5, 8, 0, 2, 3, 3, 1, 5, 1, 4, 2, 4, 3, 1, 6, 5, 2, 3, 1, 8, 0. Four, 2, 2, 5, 1, 7, 1, 5, 9, 1, 1, 0, 3, 9, 5, 1, 2, 4, 8, 0, 3, 2, 3, 6, 5, 3, 9, 1, 6, 8, 6, 7. One. Type with 586 400 150 235 470 279 423 460 369 509 317 285.
Sidhom kif telaw 12 numru ieħor, biżna sew issa l fuq minn 400 numru li diġà tela. Din il-Polza kien hawn viċin 600 applikazzjoni. Imma mixin, bil-mod il-mod mixin. Konfermaw l-aħħar ftit numri. Tepwis 119-309-354-273-478-978-451-568-97376. Jitilaw 12 oħra, nifmu li l-proċess huwa xi ftit twil, ġifieri imma b'dan il-mod naraw ukoll li tkun ġusta għal kulħadd u bl-iktar mod trasparenti dawn it-tip ta' polots. Istess kien hekk napprezzaw l-ammont ta' ġenituri li jkunu jixtiequ li wliedhom jkunu parti mill-iskejjel tagħna, mill-iskejjel tal-Knisja. Ħa nikkonfermaw dawn it-12 numru. 381 461 496 458 456 560 587 62 310 392 467 420. Konna din ngħidu wara kull numru hemm student u wieħed japprezza hekk ix-xewqa ta' dawn il-ġenituri li jibatu lil liedhom fl-iskejjel tagħna għalkemm in-numri
kultant ikunu limitati ħafna u fl-iskejjel huma dawk li huma, n-numri huma dawk li huma. Imma din tagħmlilna kuraġġ kbir hekk li nkomplu naħdmu fost dawn l-istudenti, fost dawn il-ġenituri. Għan ikkonfermaw dawn il-numri li għadhom kif telgħu issa. 455-484-562-155-92 483-216-545-23-538-128. Graduated in 2002. They'll do the math. Tilawtna xoħra. Fkonna din ngħidu l-iskejjel tal-Knisja li għal grazzja tal-Alla hekk jaħdmu mhux biss għall-edukazzjoni ta' uliedna imma wkoll wieħed jaħdem ħafna fejn jidħlu valuri, li wieħed jiżra l-valuri insara Kattoliċi dawk li aħna nemmnu fihom, kemm jista' jkun nipprovaw nofruhom ukoll lill-komunità. Daw huma daw it-12 numru konfermati li għadhom kif telgħu issa 103 162 368 222 387 50 397 274 156 454 29250. Daw 12 numru ieħor. Two 6 3 4 3 2 1 5 4 5 3 2 1 9 0 5 5 5 471 81 301 561 290 320.
Sabdejna noqorbu kolek għall-axħar 100 numru pratikament minn daw 600. One, 4, 8, 5, 4, 7, 6, 1, 9, 3, 2, 0, 6, 5, 3, 9, 2, 5, 3, 1, 0, 9, 3, 3, 7, 1, 3, 0, 2, 8, 8, 4, 6, 6. Sawa wis. Tana xil token ieħor. Fakru li dawn jiġu imniżla minn analiż u mbagħad ikkonfermati minn Dr. Aquilina wkoll. Biex ikun hemm double checking tas-sistema u nikkonfermaw ukoll mal-grafika issa. 308 364 389 176 535 182 22 440 519 498 474 450. Il-numru ieħor, token ieħor. Parti Dr. Aquilina analiża li jkunu għaddejjin jikkonfermaw dan in-numri fuq in-naħa ta' wara. Għandna wkoll il-Dylan u l-Roderick li mod meta kollus ukoll ikunu qed iniżlu dawn in-numri biex imbagħad jippreżentawhomna fuq il-grafik. U allura għandna double checking oħra ta' dawn in-numri stess. Tikkonfermawhom flimkien. 597 59 373 2 115 565 576 212
82 415 167 271. Mux il-token li jmiss. One 4 4 5 5 7 4 6 4 7 8 8 3 1 7 9 8 5 4 2 5 3 4 6 5 2 1 8 0 1 4 0. Dawn il-ġenituri għalkemm hawn numru kbir ta' ġenituri li xtaqu li jkunu f'din il-polza u liedhom, hekk ma nagħmluhom kuraġġ. Din hija polza tal-kinder u ġveru allura nagħmluhom kuraġġ biex anke fis-snin li ġejjin jekk il-bambini jrid ikollhom ċansis ħafna iktar, in-numri huma ħafna ikbar fejn qed jista' japplika. L-availabilities li jkun hemm u allura nagħmluhom kuraġġ biex anke fis-snin li ġejjin. Dawn it-12 numru li għadhom kif telgħu issa 570 516 225 504 303 75 336 125 463 447 26 593.
Għax il-numru ieħor li għadu kif tela. Issa li qed noqorbu lejn l-aħħar ukoll ta' din il-polza. Three, 6, 3, 1, 9, 6, 1, 4, 2, 2, 2, 3, 5, 3, 3, 6, 3, 4, 6, 2, 1, 7, 3, 2, 3, 1, 2, 5, 1, 4, 7, 8, 1, 8, 1. Konfermaw daw il-numri wkoll. Nine, 6, 4, 3, 1, 5, 2, 8, 1, 5, 7, 4, 1, 0, 1, 3, 3, 3, 3, 0, 1, 2, 1, 2, 6, 6, 3, 4, 4, 9, 2, 9, 1. ħafna. Numru ieħor jiġu konfermati. Kif tistgħu taraw anke fuq l-screens tagħkom stess. Three, 0, 0, 4, 0, 4,
267 207 265 124 116 477 443 518 469 31. Pratikament issa fadal l-aħħar żewġ l-urna u għalaqnija. Tajjeb, jitilgħu dawn 12 numru oħra. Four 59501 149 313 220 383 441 170 1 530 174 134. U issa se nkunu qed nassistu għall-aħħar dawra ta' din l-urna.
jew aħjar telaw. Il-599 numru li kellna għal din il-Polza. Tiġu konfermati l-aħħar numri. Konfermaw mal-grafika 134 20 327 293 262 582 567 177 559 524 490 323. Nitlob lill-analiża issek joġobha terġa' tfakkar nissa il-proċess li jmiss li nkunu. Mr. Tabone, wasalna fit-tmiem ta' din il-Polza tal-ewwel sena kindergarten Subien. Mela nfakkarkom li l-ewwel 22 li rrenkjajtu bir-rank minn 1 sa 22 ħatimxu għall-aħħar fażi li hija reġistrazzjoni tal-iskola li ħassir fil-5 ta' Ġunju mir-rank 23 l-qoddim automatically ħajaqgħu fuq il-waiting list tagħna li dik tkun valida għal whole scholastic year għal sena skolastika sħiħa. Ħatirċievu minn minn 1 sa 22 ħatirċievu email minn naħa tagħna fejn se jkollkom dik l-informazzjoni li spjegajtilkom ta' qabel bl-ismijiet tal-iskejjel bl-availability kull skola. Importanti li anke jekk ikollkom l-informazzjoni kollha tajba li tirrisponduna lura biex aħna kollna indikazzjoni li jintkom rajtu l-email u rċivejtuha. Dak kollox minn naħa tiegħi, Mr. Tabone. Ekku minn naħa tagħna wkoll nirringrazzjaw ħafna l-Dr. Aquilina tal-preżenza tiegħu hawnhekk u tax-xogħol tiegħu fostna. Analiża bla dubju ta' xejn. Fl-iskejjel li kienet magħna tuħsib lurna. Dylan, Rodrik li għalkemm ma jkunux qegħdin jidhru ma jkunu qegħdin fuq in-naħa ta' wara jagħmlu tant xogħol. Nirringrazzjawkom li kontu magħna. Mill-banda l-oħra, kumplament tal-ġurnata tajba u l-paċi magħkom.